Vero għallu? Għaj kolli nuza mill-lors, uħat għabel ma l-libsa taħħa. Li għamil David Beckham għal-ħanut partikolari High Street Store. The quality with the stripes and the sweater that you can see is very good quality. Jaġobni li għana għafoltek. Jaġobni xa illa lila. Image bħala total look, hija bla stil. Vero għallu?